Il-pandemija hija eżempju ta' kif is-soċjetajiet jistgħu jingħaqdu jaħdmu flimkien lejn għan wieħed. Dan intqal minn membru parlamentari Nazzjonalista Maria Deguara f'konferenza organizzata mill-Unjoni Ewropea li ffukat fuq il-pjan tal-Ewropa fil-ġlieda kontra l-marda tal-kanċer. Maria Deguara saħqet li l-isfida globali li jmiss hija l-ġlieda kontra l-marda tal-kanċer fejn għal darb'oħra l-kontribuzzjoni globali flimkien mal-arfin huma l-ingredjenti essenzjali sabiex intejbu trattament u riżultat tal-kanċer għaċ-ċittadin kollha tal-Unjoni Ewropea. Maria Deguara sostniet li l-aħħar studji li saru f'dan ir-rigward identifikaw l-aktar sorsi komuni li jikkawżaw din il-marda irrieda, b'mod partikolari tniġġis tal-arja, in-nuqqas ta' eżerċizzju, il-konsum tal-ikel li jagħmel ħsara lis-saħħa, stress, tibħib, alkohol u abbuż ta' sustanzi fost oħrajn. Id-deputat Nazzjonalista Maria Deguara sostniet li l-ġlieda kontra l-marda tal-kanċer hija sempliċiment lilin mill-kapaċitajiet ta' kwalunkwe individwu jew kwalunkwe nazzjon wieħed. Is-suċċess huwa biss garantit jekk kull stat li jifforma parti mill-Unjoni Ewropea jaħdem flimkien bħala tim wieħed għal għan wieħed komuni. Id-deputat Nazzjonalista Maria Deguara esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal fatt li kif Malta risq għalejn elezzjoni ġenerali, il-Partit Nazzjonalista jinsab fuq quddiem bil-preżentazzjoni ta' proposti li jittrattaw propju dan is-suġġett.